Il-Partit Nazzjonalista se jkun qed jaħtar kap ġdid nhar is-Sibt 4 ta' Mejju. Jumejn ilu Lawrence Gonzi ħal ġurament tal-ħatra ta' kap tal-Oppożizzjoni mod temporanju. Dakinhar Lawrence Gonzi f'kummenti lill-medja kien qal illi mill-għada l-ħamis se jibda jiġi diskuss il-proċess tal-għażla għal kap tal-Partit Nazzjonalista. Fil-fatt il-ħamis fil-għaxija ltaqa' l-Kumitat Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista laqa li bdiet tal-ħabta tas-6:30 ta' filgħaxija u li ntemmet ftit qabel nofs il-lejl. F'din il-laqgħa ġie deċiżi li l-elezzjoni għal-kap tal-Partit Nazzjonalista se ssir fl-4 ta' Mejju. Sa issa għadu ħadd ma ddikjara uffiċjalment għalkemm qed jissemmew diversi ismijiet li jistgħu jkunu s-suċċessur ta' Lawrence Gonzi. Fosthom issemmew il-Viċi Kap Simon Busuttil, l-eks Ministri Mario De Marco, Chris Said u Tonio Fenech, kif ukoll id-deputat Beppe Fenech Adami u anke qed tissemma id-deputat ġdid tal-Partit Nazzjonalista Claudette Buttigieg. L-istess eżekuttiv iddeċieda li n-nominazzjonijiet tal-kariga ta' Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista se jintlaqgħu minn nhar is-Sibt 11 ta' Mejju bl-elezzjoni għal ħatra ta' Viċi Kap issir nhar is-Sibt 25 ta' Mejju. Żgur li għal din il-kariga mhuwiex se jkontesta il-Viċi Kap Nazzjonalista Simon Busuttil illi fil-jiem li għaddew ikkonferma dan. Il-Kumitat Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista ddeċida wkoll illi id-data tal-ħatra tal-uffiċjali tal-Partit Nazzjonalista se ssir nhar l-4-5 ta' Ġunju. Fosthom issemmew li għal-kariga ta' Segretarju Ġenerali se jkontestaw id-Deputat Nazzjonalista David Aġus u s-Sindku ta' Ħallija Ian Castaldi Paris. Paul Borge Olivier iddikjara li mhuwiex se jerġa' jikkontesta mill-ġdid il-kariga ta' Segretarju Ġenerali. Il-Kumitat Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista ddeċida wkoll li huma d-distretti li għandhom jiġu ċeduti mid-deputati li ġew eletti minn żewġ distretti fl-elezzjoni ġenerali li għaddiet. Il-Kumitat iddeċieda li Lawrence Gonzi iċedi it-tieni distrett. Bl-iktar favorit li jiġi elett huwa il-kuġin ta' Lawrence Gonzi, Stephen Spiteri. Il-Viċi Kap Simon Busuttil u Robert Arrigo se jċedu id-9 distrett u dan sabiex minn dan id-distrett li huwa tradizzjonalment fortizza nazzjonalista, il-Partit Nazzjonalista jtella żewġ deputati oħra. Favoriti li jiġu eletti huma il-President tal-Kumitat Eżekuttiv Marte Sportelli u Kirsty Dabono, Mart l-Assistent Segretarju Ġenerali Nazzjonalista Jean-Pierre Dabono. Ġie deċiżi li Joe Cassar iċedi il-11 distrett u għalhekk hija kbira l-possibilità li jirretorna lura fil-Parlament Edwin Vassallo, jew inkella s-Sindku tal-Mosta Shirley Farrugia. Tonio Fenech se jċedi it-12 distrett u dan ifisser li kważi b'ċertezza ikun elett ċensu Gallia. Waqt li George Policino se jċedi l-10 distrett u dan jagħti ċans tajjeb lil Professur Albert Fenech li jiġi elett għalkemm fit-telliqa se jkun hemm ukoll Carl Guder. Matul l-istess laqgħa tal-Kumitat Eżekuttiv ġiet maħtura kummissjoni sabiex tagħmel analiżi tar-riżultat tal-elezzjoni ġenerali. Il-Kummissjoni ingħatat sal-31 ta' Mejju sabiex tlesti r-rapport tagħha. Din il-Kummissjoni se titmexxa minn Anne Fenech bħala chairperson. L-avukat Fenech kienet involuta fil-kampanja elettorali hekk kif kienet tidher bħala espert indipendenti biex fost oħrajn tikkritika il-pjan tal-Partit Laburista għall-enerġija. Intant fl-aħħar jiem diversi esponenti tal-Partit Nazzjonalista bħal Robert Arrigo, Mario De Marco, Michael Gonzi u anke Jean-Pierre Farrugia ħarġu jikkritikaw il-mod illi qed jopera bih il-Partit Nazzjonalista. Ikkritikaw ukoll it-tattiċi użati mill-Partit Nazzjonalista, inkluż il-kampanja elettorali negattiva li juża l-Partit Nazzjonalista u anke tkellmu dwar il-bżonn illi il-Partit Nazzjonalista jinbena kollu mill-ġdid. Iżda mhux l-istess David Casa illi jiddeskriva lil partit tiegħu bħala wieħed rebbieħ u li l-Partit Nazzjonalista ħareġ brasu mollija minn din it-telfa. Telfa illi fi kliemu ġiet għaliex il-Partit Nazzjonalista kien rebaħ 3 elezzjonijiet wara xulxin.